Fl-ewwel kwart ta' din is-sena, it-turisti li waslu f'pajjiżna nefqu total ta' 572 miljun euro li jfisser żieda ta' aktar minn 12% meta mqabbel mal-istess kwart tal-2025. Dan joħroġ minn stħarriġ li wettqet l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA waqt li tlaqqa l-Forum Dinja ta' Opportunità organizzat mill-istess assoċjazzjoni l-ġimgħa filgħodu. Ġie spjegat kif fil-perjodu indikat ġew irreġistrati iżjed turisti li n-nefqa tagħhom kull lejla hija aktar għolja minn normal. Ingħad li l-aktar turisti li qattaw li f'pajjiżna u li jħallu l-iżjed flus fl-ekonomija huma dawk li ġejjin mill-Amerika, l-Iżvizzera u l-Awstralja. Il-forum qed jiffoka fuq analiżi tal-andament turistiku fl-2025 għall-lukandi u wara permezz ta' diskussjonijiet se jkunu jistgħu jinħarġu diversi punti ta' ħidma favur ġejjieni iżjed sostenibbli fl-industrija. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat spjega li l-forum għandu lan li identifika opportunitajiet ġodda għall-industrija waqt li qal li issa meħtieġ il-kuraġġ biex dawn l-opportunitajiet jiġu sfruttati. Il-President tal-istess assoċjazzjoni Tony Zara tenna mal-mikrofonu ta' One News l-importanza tal-forum. Huwa importanti għax iġġib ħafna stakeholders flimkien u allura flimkien nistgħu niddeċiedu it-triq il-qudiem. Waqt dan il-forum, il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu ġewwa Tjanabela qal li l-viżjoni tal-Gvern hi li l-industrija ma toħloqx biss gwadann ekonomiku iżda li wkoll ittejjeb il-kwalità tal-ħajja. Għalli minkejja livelli rekord ta' turisti, lan issa u tkabbir ta' kwalità li jħalli aktar valur f'pajjiżna. Żied li s-suċċess tat-turiżmu jiddependi fuq ħidma koordinata fuq oqsma bħall-ambjent, l-infrastruttura, is-saħħa u s-sigurtà, filwaqt li appella lill-industrija biex tkompli tadatta għall-isfidi futuri. Pajjiżna irrid ifittex opportunitajiet aħjar. In-numri importanti, imma illum kulħadd kelma waħda, aħna rridu turiżmu ta' valur, turiżmu ta' kwalità f'pajjiżna. U għalhekk dan l-avveniment huwa importanti għax l-stakeholders li għandhom x'jaqsmu mat-turiżmu qegħdin kollha hawnhekk. U jawgura tajjeb għal Malta u għal Għawdex jiena konvent li ħanaslu biex l-opportunitajiet kollha li qed joffri dan is-settur aħna naħduhom. Intervjena wkoll l-Europarlamentari Laburista Daniel Attard li qal li tkabbir għandu jkun sostenibbli u sostna li minn barra n-numri is-settur jeħtieġ reżiljenza, adattabilità u konnettività.